L-establishment nazjonalista għaddej b'manuvri minn wara l-kwinti sabiex ikomplu jikkonsolidaw il-pożizzjoni tagħhom fil-partit. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd tal-Ħadd li qalet kif l-establishment nazjonalista qed jagħmel minn kollox biex itajjar l-aħħar elementi fit-tmexxija tal-partit li huma assoċjati mar-rivoluzzjoni mitlufa ta' Adrian D'Elia. Dan b'referenza għaż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista, Robert Arrigo u David Agius. B'dawn kienu destinati li jiġu sagrifikati fuq l-artal, anke jekk ftit li xejn kellhom x'jaqsmu mal-akbar disfatta tal-Partit Nazzjonalista mill-indipendenza l-hawn. Hawnhekk il-Gazzetta Kulħadd innutat kif l-istrateġija tal-establishment għandha tliet miri ewlenin. L-ewwel mira kienet l-esponenti tal-establishment inaqsu kemm jistgħu mit-telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif dawk viċin l-establishment ilhom minn dakinhar tar-risultat jippruvaw jaqbdu ma' kull skuża possibbli fosthom li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni minħabba manipulazzjoni tal-poplu permezz tas-saħħa tal-poter u użu abbużiv tax-xandir nazzjonali. It-tieni mira kienet li l-magħżul tal-establishment Bernard Grech jidher li rnexxielu iwetta l-missjoni li jnaqqas id-distak bejn iż-żewġ partiti. Qabel l-elezzjoni bdew jiffukaw fuq li d-distak fil-voti ikun inqas minn dak tal-2017 iżda dan mar żmerġ u issa qed iqablu ma' kif kienu taħt l-ex-kap nazzjonalista Adrian D'Elia. It-tielet mira tal-establishment imsemmija mill-Gazzetta Kulħadd hija dik li jippuntaw subajhom lejn il-fazzjoni ta' D'Elia. Skont din in-narrattiva, it-tort ta' din it-telfa hi il-fazzjoni tal-ex-kap li ħadmet kontra il-linja tal-partit. Hawnhekk kellek dawk li qalu l-ex-deputati nazzjonalisti li ma ħarġux għall-elezzjoni affettwaw ir-riżultat b'mod speċjali fis-sitt u d-disa' distrett. Waqt il-kampanja elettorali, l-establishment nazzjonalista għamlet minn kollox biex jaħbu liż-żewġ viċi kapijiet hekk kif kważi ma darhom kien. B'din l-istrateġija jidher li kellha suċċess hekk kif it-tnejn naqsu l-voti meta mqabbel ma' 5 snin ilu. B'dawn it-tnejn għall-establishment huma l-ħaruf tas-sagrifiċċju. B'dan juri li ma jiswa xejn il-fatt li Arrigo kien kruċjali biex is-sitwazzjoni finanzjarja tal-partit terġa' b'xi mod tinġib aħjar wara l-ħela li kien hemm taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil. Barrigo jgħid li mhux se jkun qed jikkontesta għall-ebda kariga fil-Partit Nazzjonalista waqt li hawnhekk fl-istess ħin qed tkompli tiżdied il-pressjoni fuq David Agius biex anke u jwarrab. Il-Gazzetta kompli tajt kif minkejla ħafna jaħsbu li l-fazzjoni tal-Blue Heroes ħadet daqqa xorta waħda għad għandhom is-saħħa fil-Partit Nazzjonalista. Sorsi mid-dar ċentrali qalu mal-Gazzetta Kulħadd kif bit-tneħħija ta' Arrigo u Agius il-pjan tal-Blue Heroes ikun irnexxa.